Malta, we don't say. Meet cravings made effortless. TM6, the all-new Thermomix by Vorwerk. Xarabank jilqakom għall-ewwel darba. U dejjem feħrabtilhom tal-deficientu. Dejjem tas, without any risk. Dak li kienu Twin Towers. Ma ħallux tiġi gwerra fuqna. Kien estrieċta. Jisparaw. Ħadd ma jista' jemmen li dan il-Papa Il-Ġermanja waqt il-World Cup. Nsemmilkom il-Pjazza tal-Vatikan. huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid. Is-sitt eżorċisti. Wasalna Ħajiti. Il-gwerra. kellu jmur 6 pajjiżi oħra. Le, mhux huma kienu. Fl-aħħar se jinħeles. Terroristi li għaddew minn hawn u sparaw in-nies. Synthetic drug li ordnajna aħna. Il-karozza għaddiet minn miegħi. Chris Bartolo jinħareġ mill-ħabs. Triq li minna ġesu għadda. L-istorja ta' Xarabank, l-istorja tiegħek. Merħba. Il-mistieden li għandi miegħi llum, bi pjaċir ngħid, iddiriġa l fuq minn 400 film internazzjonali meta kien jgħix il-Kanada film u programmi ta' television. Mbagħad ġew Malta, ħoloq plays bil-Malti, mela teatri, bħalma qatt ma rajna li mela teatri, produċa l-Ispettur, illi fl-ewwel sensiela tiegħu ġie l-ewwel bħala l-iktar segwit mit-teleseries kollha li jidhru fuq kull stazzjon. Fuq dan se nitkellmu aktar tard Mario, Filip, Azzopardi. Bonġu. Bonġu, għanna ħaġa komuni kull jomna, imma niġġieldu ħafna u naħseb għandna xi ħaġa oħra komuni, illi niġġieldu l-argument imma mhux il-persuna. Niddibattu, niġġieled fis-sens l-argumenti jiena mhux il-persuna. Issa inti kont qed tagħmel dan is-suċċess għax mhux ċajta da 400 film, ġifieri, għandek minnhom li kellhom l-awards, issa nitkellmu fuqhom. X'ġej tagħmel hawn? Kien hemm sejħa biex niġi ngħin fil-kampanja tal-Partit Laburista għall-elezzjoni. Il-qajta bil-qalb, tal-las tagħha naturalment, għax dak kien xogħli. U meta ġejt hawnhekk wara iktar minn 40 sena raġat feġġet dik il-kilba, dik l-imħabba, dik il-serjetà, dik il-xewqa li nesprimi ruħi bil-Malti. Bil-Malti. Għanibqaw fuq di, ġifir inti, hekk nkun qed ngħid sew, hekk ngħid pereżempju slogan Malta tagħna l-koll. Dika inti vvintajtu. Inti vvintajtu. Fl-ewwel ġurnata wara li wasalt, yes. U dak il-billboards u l-plays u... Ja, ara, jina kelli fidejja il-ħolqien tal-adverts u slogan li eventualment ġi adottat mill-partit. Ekku, kien kulħadd jgħid kemm ħadem, u ġifieri issa bħala kampanja irrid ngħidlek li kienet waħda mill-aqwa, mhux l-aqwa kampanji li qatt kellna f'Malta, kulħadd jgħidha din 2013, tant li l-Partit Laburista rebaħ 36,000, ġifieri ma ġratx hekk kombinazzjoni. Imma issa meta tħares lura inti,
Għadek temmen f'dik il-kampanja meta tara l-korruzzjoni u l-affarijiet oxxeni li ġraw minn dakin allaw, ma tħoss li kważi tradut int dak affarijiet li għattinna. Għax għattinna se jkun hawn l-indafa u mhux bħal tan-nazzjonalisti se nitkellmu fuqha, ma tħossokx tradut. Ara ħanajdlek. Inti minn tixtek. No. L-ewwel nett, jiena nagħmel il-films. Jiena ngħid l-istejjer, dak u xogħli, minix politiku. Le. Nitbaqbaq meta nisma' affarijiet li jiena u nikteb u ngħid iċ-ċuċati bħalma ngħid tajt inti u jgħid kulħadd. U xi kultant tajt ħmerijiet li jiddispjaċik minnhom. Ok, li ma tħossokx traduċi, biex għaliex ma tħossokx. L-affarijiet fil-kampanja marru ħafna minnhom żmerġ. Meritokrazija, tiftakar għadi meritokrazija. Illum kombinazzjoni fit-Times ħarġet il-promozzjoni li għandhom il-brigadier u l-oħrajn u hija illegali. Ta' fuqhom laqqas biss kien jaf li qed jingħataw il-promozzjoni. Le fimni, imminti għettinna se jkollna gvern ta' meritokrazija. Ok, jiena għamilt il-kampanja u vera gburi minna. Issa, l-ewwel net, jekk inti qed tfittex il-qaddisin, laqqas il-Knisja minn tsessibhom mhux il-qaddisin fil-Knisja ssibhom tal-karta pesta. Jekk qed tipprova ssib nies perfetti, u dan mhux inqgħod ngħidlek isma' għax ta' qabel kienu hekk u allura aħna jiena li nara huwa 6 quarters ta' surpluses, xogħol il-kulħadd, fejn inti tara biss il-half empty glass, jiena nara half full. Ifiri saru żbalji, żgur li jsiru żbalji, tkun ċuċ li taħseb li mhux se jsiru żbalji. Ma dawn mhux żbalji. Imma stenna. Daw Mario mhux żbalji. Saqsejtni, ħadd nitprova nirrispondi. Le, ngħidlek li mhux żbalji. But again, il-ħajra tiegħi hija ngħidlek imma l-oħrajn x'għamlu. Ejja mhux se ngħidha, mhux se nidħol fiha di. Imma jiena nara fil-pajjiż kemm il-pajjiż mexa l-qudiem immens. Kien hemm min għamel min kien ħallil iva. Dana anki fil-organizzazzjoni ta' Kristu kien hemm min ittradih. Mhux se jittraduh. Imma nista' ngħidlek xi ħaġa għax din importanti, differenza li jiena nara ija neħdu inti għat il-pjen. Għat pinġini li jena għat niprofa niskuza il-kriminalità. Jekkem il-kriminalità. Jimt miltix jgħataw biex tiddefendi xaġa li għamiltin. Iżda minuta għamela ċara. U il-kampanja ġatlek kienet kampanja inkredibilment tajba. Jien qed ngħidlek imma li dik il-kampanja meta tħares lura Mem xej kważi verità fija. Saqsi il-poplu Malti jekk kienx vera jew le. U l-poplu Malti ġaġġieda xi darbtejn oħra fuq. U deċida li mhux talli. Tajjeb il-poplu Malti jiddeċiedi ma jfissirx jħassar il-poplu Malti mill-affarijiet koroħ li ġraw. Ma jistax tagħmel hekk. Jiġifieri, għandik eżempju. Minix semmerik li ngħidlek ma sarux affarijiet koroħ. Id-differenza taf x'inhi mhux l-affarijiet koroħ, għax dan l-affarijiet koroħ il-korruzzjoni. Kif qed tajt inta? Issir kull imkien. Eżattament. Fi żmien il-PN kellna il-kas ta' żejt, skandlu kbir il-kas ta' żejt. Li għadu ma ġiex. Li għadu għaddej fil-qorti, u l-qorti d-dum ġeja bija. Imma il-kas ta' żejt. U f'dan għanna mux kas wieħed, ħafna kazijiet. Għajdu li ma l-isteq. Semmejt il-kas ta' żejt. Semmi li iktar, semmi il-kazijiet l-oħra. Inti taf li b'daw il-kazijiet ta' korruzzjoni, mela għanna iż-żejt fi żmien il-Venezuela. Senajdek u kol. Imma ta' żejt il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, il-Gvern, il-Kummissarju li kien John Rizzo, għabatu investiga dak il-ħin u arresta bil-Ministru b'kollox u tresqu n-nies dak il-ħin. Taf min qabdu biex jinvestiga dak il-każ lill-Kummissarju li għandna bħalissa ġlu Gafan sellimlu minnaw qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Minnaħa l-oħra, il-problema ta' daw il-korruzzjoni tista' hi li daw ħbewhom. Għantik eżempju, għantik nitkellmu fuq politika fejn jiena minix politiku, minix intis, għajdek kif nidderriġu, għajdek kif tidderriġu, issa li jiena laborist huwa vera proud u gburi li jiena laborist, il-Partit Laborista li jama baħx laborist. Inti ma tafx li inti la vera laborist, dik il-problema tiegħek, inti laborist imma ma tafx. Tant naf li naħseb li l-Label mhux laborist, imma ħallija mhux dik importanti, għax inti qed li x'inhuma l-affarijiet. Ġifi daw,
daw kellhom dan l-FIU li jinvestiga il-ħasil tal-flus il-tixħi, da kellhom 3 rapporti. 3 rapporti li jindikaw li mdaħlin fiha hemm in-nies fil-politika. Sew, bil-provi, għax daw għalhekk qegħdin biex jinvestigaw. Il-pulizija ħbewhom daw, taf minħabba min tresqu, għax għadhom mhux lesti kollha l-inkjesti, 2 minnhom lesti għal l-oħra mhijiex. Taf ħabba Simon Busuttil, għax bħala ċittadin kellu jiftaħ l-inkjesti u issa ħarġet l-inkjesti u qalu isma' hemm biżejjed provi biex tistgħu tresqu, għalhekk tresqu n-nies. Allura qed tifhem x'inhi. U l-Malta għamilniela ħafna ħsara Mario, inti qed tajtaw Malta kemm qegħdin sew. Il-ħsara li għamilna barra. Il-ħsara mhux il-Malti, il-ħsara sara fejna fiena saret minn kampanja vera kattiva minn Mezzola u Kaza li marru madwar id-dinja u xandru tant affarijiet folots li il-ħsara li saret, jiena ġifieri inti tagħmel il-film, jiena rajt il-Panama Papers, rajtu l-film. Ija rajtu. Malta edem, ma nasibx li għax għaltilhom Roberta Mezzola u li max f'saru ħafna film. Ġifieri hemm l-wieħed li rajt mhux wieħed, ġifieri hemm ħafna il-features, il-ħsar ħantik eżempju. Aħna nafu li tiftaħ kont il-Panama mhux kontra liġi. Le, li tiftaħ Malta u l-Panama minn dawk fil-qasam ta' finanzjarju huma l-istess ħaġa. Li tiftaħ kont l-amenitajiet li kienet toffri l-Panama kienet toffrihom Malta, issa m'għaddix minħabba fatt li. Ġara għalfejn ma fetħuhomx Malta allura, sorry. Għax tiġġustifika ħiġdin ta' Mario. Minħabba l-fatt ta' business li forsi. Għajma, inti temmina di ġifieri. Għanajdek kemm m'għandekx temmina, hawnhekk għandi l-emails jien. Għax didridu ngħidu, il-Panama sirna nafu b'dal affarijiet, għax kien hemm xi ħadd. Qabad il-hard disk ta' eluf ta' nies. U rajt li kienu qed ifottu billi jpoġġuhom fil-Panama. Ifottu mhux għax poġġew il-flus, ifottu minn fejn ġejjin il-flus. Differenza issa. Se ngħidlek, se nurik l-emails ġifieri. Illi daw kienu qed jinnegozjaw biex il-Chief of Staff u l-Ministru idaħlu 5,000 kull jum da bil-miktub qed ngħidlek, mhux ġismu, li l-kumpanija tisestimate that the companies will generate around 2 million within a year. Min fejn se jġibuha? Jiena għandi risposti tagħhom. Le, m'għandek, ma x'inti qed tgħidli mhux illegali. Li tiftaħ kont barra minn jiena għandi kontijiet barra minn Malta. Sigreti wkoll. Le mhux sigriet. Le sigriet. Ġol Panama segret, għalfej, għanajdir, nispiega l-nisak mux li. Tiftaħ kont segret, għax issa se jkollok flus. Illi ma tafx kif se tiddikjarhom, allura titmur poġġihom x'imkien, fejn ma jkunu xafu li poġġejthom. Sakemm il-flus ma jiġux Malta, sa fejna fina l-liġi qiegħda li inti tista' tiftaħ kontijiet barra. Iva, mhux ma tix il-flus li taqla minnhom minn barra sakemm imma titgħidilna minn fejn iġibhom. Le, sakemm jibqgħu barra. Kif il-flus iġibhom Malta ma tiddikjarhom? Le. Forsi għandi żball. Imma aħna nkunu nafu daw iż-2 miljuni li qed ngħidlek di bil-miktub. Min fej kienu ġejjin, jekk nieħdu ministru, laqas jista' jaħdem bħala ministru, qed jgħid li se jġibhom mir-recycle, mir-remote gaming, xejn mhux vera. Dawn huma flus li jiġu minn postijiet li ma tistax tajt minn fejn ġew. Mill-korruzzjoni ġifieri. U inti ma tistax tajt minn fejn huma ġew, ma inti qed tiddeċidi mill-ewwel li dawn huma flus illegali. Ma nafx, jiena personalment ma nafx. U ma jimportanix. Ma nafx, ma jimportanix. Issa, jekk dawn in-nies għamlu xi ħaġa kontra l-liġi ta' Malta, kontra l-Kostituzzjoni ta' Malta, allura se jpattu. U ħaqhom li jaqalaw kull ma. Allura tgħidlix għax mhux għall-affarijiet saru baqgħu kif qed tajt li baqgħu għax ma baqgħux fil-verità. Dik il-kampanja tajba li għamilt int. Le, il-kampanja tajba. Ma baqgħetx kampanja. Le, qed insisti inti li kollox sar ħażin, ma nafx kollox sar ħażin. Ngħidlek di għalija Joseph Muscat huwa missier il-libertajiet ċivili f'Malta. Mhux biss, huma importanti. Biex ngħidlek, u dik tfisser, ngħidlek xi tfisser, li neħħa ħafna tbatija fost in-nies. M'għandix problema ngħidha. Imma dik importajna 100,000 barrani. Imma dik ma tiġġustifika bl-ebda mod. L-affarijiet li saru. Għax l-affarijiet li saru, qed jagħmlulna ħafna ħsara Mario. Qed tippretendi li jiena niġġustifika xi ħaġa li hija kontra liġi. Imma ġifieri di taħseb m'għamlitniex ħsara.
il-Panama Papers. Għaw il-nies u għaw Taf kemm hemm, taf li hemm il-fuq minn 500 kont Malti f'Panama. Ta' min huma l-oħrajn. Ma nafx ta' min huma, imma jafu ta' min huma, imma daw żgur illi dan huwa il-Ministru, l-unika Ministru li hemm da dar id-dinja ta' dan. Hemm Konrad Mizzi. Mhix biex ngħidlek. Jiena il-Konrad iltqajt miegħu forsi darbtejt l darbiet, iltqajt miegħu fuq affarijiet kellhom x'jaqsmu mal-film, ma nifhimx ma nafx. Biss ma nistax jiena. Imma inti tista' tgħidli għalfejn reżenjaw il-Prim Ministru. Il-Ministru. Jien naħseb dak kien żball kbir. Il-Ministru Kirschardona, il-Chief of Staff, il-Kummissarju, l-Avukat Ġenerali, l-Assistent Kummissarju. Żball kbir, żball kbir. Wara li ġraw daw l-affajt ma tirreżenjax. Ma tirreżenjax. Għara xi ħsara konna nagħmlu kbar lil dal-pajjiż. Il-ħsara kienet issir minn dawk in-nies li rridu ineħħu kemm id-direzzjoni tal-Partit Laburista fil-Gvern minħabba l-fatt li dawn in-nies skont huma l-uniku mezz li kellhom. Issa jiena qed nirrapporta ta' ġifieri xi rajt ukoll kif taqra inti. L-unika mezz kif iddikjaraw li jistgħu jerġgħu lura fil-poter huwa li jkissru lil Malta. Il-middle class issir f'qiera. Ikonna n-nies barra fit-triq ħalli Għal-meħtajt. Leona Ganado mla-li jekk Ganado x'għandu xi. Imma dina hija. Biex miegħu Leona Ganado. Żgur biex miegħu. U ktibt fuqu u meta semma it-tfal ta' Joseph Muscat u Michel Muscat, mort fuq ix-xandir u għaddini hija oxxenità. Oxxenità kbira. Ġifieri m'għandix problema. Jiena m'għandix kantonieri f'dan. Bħalma hija xxenità li niktbu li dak il-gideb kollu li sar fuq il-grant u mhux fuq il-grant. Il-grant, jien mhux qed insemmilek il-grant għax il-grant ħarġet ċara li mhijiex ta' Joseph. Hija ma fuq imma Malta. U ma naqbilx u jiena qatt minħabba fih dak. f'dik il-ħaġa għal jiena ma ngħidx affarijiet. Fil-fatt mhux qed ngħidlek affarijiet spekulattivi, qed ngħidlek fatti. Qed titkellem ma' bniedem. Qed titkellem, ħadda l-argument, qed titkellem mal-bniedem li ma jifhimx fil-politika. Ma nifhimx fis-sens li ma nifhimx fil-integri. Le ma senna ftit. Jiena ma nistax nirrispondi. Jiena ma nistax nirrispondi għax jiena l-affarijiet m'għandix id-dokumenti l-avukati li jistgħu jiġu. Sissa li kieku dawn in-nies ġew misjuba bħala ħatja, bħala, infatti jiena dejjem ngħid l-ikbar żball li għamlu l-Partit Nazzjonalista huwa li ma stennewx sakemm jibdew jidħlu l-flus f'dawn il-Panama accounts għax sa fejn naf jien f'dawn l-accounts li inti semmejt ma kienx hemm solt. Ma kienx hemm, kienu diħlin. Ovvjament. Ma kienx l-emails ta' daw l-emails. Issa, sa fejna fjiru kol, Keith Kembri fetaħ kumpanija il-Panama, mux account. Inti għettajt, il-ħsara li saret għamlita semmejt, doktor semmejt il-Mezzola. Imma iġifiri, ħanajdek ħaġa, jiena naħseb. Sessemi li il-ċuċata li jiena ktibt fuq Facebook. Le, inti ktibt, You've got to be sick to talk against your country. Issa, meta bl-Inglis Ma konċe semmi l-ek, konċe najdek, għax indik mux dik l-interessani, kif torqot, meta taf li pajizek jobodok. Il-nis jobodu l-Mezzola, tajt inti. Iġib, wahda mill-iktar nis li ġib voti. Saret, mara saret, viċi president tal-Europa, tal-Parlament Ewropew. Li qed tippreżenta partit li għandu x'jaqsam mal-Bulgarija li l-Amerika l-bieraħ għadha kemm ikkundannat totalment u ma tridx ikollu x'jaqsam ma' dan il-gvern u Mezzola kienet il-champion ta' dan il-partit fil-Bulgarija. Issa, sena fil-għer. President. Tisma, għandek l-Orban, għandek li huwa president tal-Ungarija. Ma viċi president tal-Unjoni Ewropea. U supported minn anka s-soċjalisti, biex saret. Dika hija. Esattament. Għara, ħanajdlek. Inti għettajt, għetta meħsara. Jien għetnajdlek, għet immerik. U għet nablu diskussjoni ta' muċi ġiviri. Jien għetnajdlek li il-ħsara saret, minn għamil il-ħsara. Mela minn marjajt fuqa, minn il-ġustifika. Il-qorti, l-Unjoni Ewropea,
fuq il-manival, fuq affarijiet oħra, ma s nsemmi minix intis, imma fuq manival u fuq. Il-qorti qalet isma' Malta mhux tal-li tajba li tal-li qiegħda il-fuq iktar milli Mezzola allura gidbet. Meta arranġaw Allora le, imma mhux bil-fuq, dawn l-arranġament kellhom jirranġaw minħabba l-fatt li kienu ilhom fuq il-mejda minn żmien in-nazzjonalisti sa fejn fien. Jiġifieri jekk saru dnubiet f'dawk il-25 sena li kienu qegħdin hemmhekk u organizzaw dawn is-sistemi li dawn is-sistemi mhux kemm tqum tajt isma' issa biddilna kollox millu malada, jieħdu żmien. Il-qorti tuħu 50 sena biex tiddeċiedi fuq daqsxejn ta' dar ta' minni f'Malta, aħseb wara li tbiddel sistema finanzjarja totali li fejn imbagħad wara li tbiddilha l-istess qorti, l-istess organizzazzjoni li Mezzola u Casa marru ibenġluna fuqha għalulhom isma' mhux tal-li Malta marret tajjeb, imma edha l-fuq minn oħrajn f'dak li hija amministrazzjoni. Għadha kif għaddit riżoluzzjoni fil-Parlament Ewropew, maġġoranza assoluta titlob lil Malta biex fil-waqt li tirrikonoxxi li saru affarijiet biex nagħmluha ċara, imma titlob lil Malta biex tassigura li l-ġustizzja se ssir u se ssir ma' kulħadd bl-istess mod u semmi tiltadefni, eċetera. Sakemm naċċetta totalment, sakemm imma dawn l-affarijiet isiru wkoll fuq l-Ungarija, sakemm isiru wkoll fuq l-Ingilterra li allura Londra nafu li hija ċ-ċentru internazzjonali. Kienet għaliex taħseb li ħarġet skont jiena u minħabba l-fatt li Londra, peress li Londra hija ċ-ċentru tad-dinja tal-ħasil tal-flus. Fil-Unjoni Ewropea, meta bdew ġejjin dawn il-movimenti biex iwaqfu l-ħasil tal-flus, Londra sabet li aħjar joħorġu minnha milli jibqgħu hemm. Isma' ħanajdek. Sakemm inti qed tiġġudika l kulħadd bl-istess livell. Naqblu jekk għatlek, jekk sar il-ħsara, hemm bżonn li daw in-nies li jagħmlu ħsara jpattu. Għandna millek dal-argument fuq Mezzola ġdi taf kemm id-dibattajni diġà. Għandna millek dal-argument. Mela, jumejlu, propju jumejlu, ilu, Dr. Mezzola, Roberta Mezzola, kienet qed tiġġieled għal Malta biex ma jkunx hemm harmonization tat-taxxi. Xi tfisser? Ma nifhimx. Ma ngħidlek xi tfisser. Nista' ngħidlek. Nispjega anke lin-nies. Le, di tfisser harmonization tfisser li ma nkunux nistgħu kieku għal ħares qatt tiġri ma jkunniex il-vantaġġi li ħafna kumpaniji jiġu u allura nitilfu eluf tampigi. L-istess ħaġa bħal-Irlanda, l-istess problema internazzjonali. Mbagħad għajt li trid. Taħseb li kieku Dr. Mezzola ma kien qed titkellem kontra l-Gvern Malti, mhux kontra Malta, kontra l-Gvern Malti biex ismani ħanajdek biex qed jitkellem kontra l-Gvern Malti biex jirranġa l-affarijiet li konna tinsemmilek qabel u jinvestigahom eċċetera. Taħseb li kieku di għandha xi kredibilità biex tagħmel di bil-kredibilità li ġabet minn hemm. Jekk dawn il-miżuri jgħaddu, hija sħaba l-iktar li ħajsofru mhux il-poplu Malti, il-finanzjaturi, il-gbarat li jżommu l-aħħar vestiges tal-Partit Nazzjonalista jżommuh fuq saqajh billi ikomplu jmantruh. Issa jekk il-sħaba b'dan il-liġi li qed tgħid hija ħajjitilfu l-miljuni, naturalment din l-miljoni mbagħad jaħduha mingħand il-poplu, hemmhekk fejn il-poplu jibda jsofri. Imma dina qed tagħmel hekk minħabba l-fatt li taf l-isħaba se jitilfu ħafna flus. Jiġifieri min taħsibx li dina għamet u issa titejn lil-Malta. Il-bdiewa kienu se jitilfu l-flus. Daħlet mal-gvern u rranġaw biex ma jitilfux. Jiena ma nistax intik il-provi għax minix intis. Imma nafu Malta kollha taf li kemm għamlet kemm marret kontra Malta, di Mezzola u Casa. U meta mbagħad ġabbu dawn il-każi kontra Malta u l-Ewropa qaltilha bisma' Malta mhix ħatja. Jekk jien niġi nakkużak b'xi ħaġa. Pep, all right, niġi nakkużak xi ħaġa. U l-qorti tgħid li isma' Mario inti m'għandekx raġun ta' mhux vera di għali qed tgħid. Allura jiena għandi raġun. M'għandix raġun le. Il-qorti ma tagħtekx raġun. Ma tagħtekx raġun għalhekk il-qorti ma tagħtekx allura sinjali kien kont qed nikdeb. U jekk inti tikdeb, issa mhux qed nikdeb dwarek. Imma mhux qed tresqu nies il-qorti ta' Mario. Għajdli nitkellmu dwarek tresqu l-qorti, x'jon kien resqu l-qorti. Jekk allura
jekk allura dina issa qed tagħmel kieku qed tagħmel ħsara, da mhux qed tagħmel ħsara lil persuna waħda, di qed tagħmel ħsara lill-art welida ta' Mhix qed tagħmel ħsara. lill-art. Okej, mhux se naqblu. Mhux se naqblu, ma ħanaj, ansaqsik dik. Imma dina hija u hemmhekk fejn jiena. Inti tikteb bl-Ingliż fuq il-Facebook u tajt il-Dr. Mezzola qed tagħmel ħsara. Jiġifieri inti qed tajt kontra Maltija. Inti inti tisal kontra l-Maltija. Jekk jiena l-Ġermanja u kien ikolli l-bajt li fi żmien il-gwerra nitkellem kontra Hitler, kon nitkellem kontra Hitler. Dr. Mezzola għandha l-kuraġġ titkellem. U nalla li tkellmet. Ħanurik daw il-filmati. Ma kellix raġun. Ma kellix raġun. Mhux vera ma kellix raġun. Tres u nis il-qorti fuq li qalet Mario. Fuq il-manifal qed nitkellem jiena. Il-manifal qalet ejja nirraġaw l-affarijiet. Għalhekk konna se nfallu bil-manifal. Bl-affarijiet sena li konna qed nagħmlu. U hawnhekk nagħti kredit il-Robert Abela, Prim Ministru, illi qed jipprova. U ċertu momenti. Il-ħossni qiegħed vera f'sitwazzjoni daqsxejn. Okej, disadvantage kbir minħabba l-fatt li jiena kif qed ngħidlek ġejt hawnhekk biex nitkellem dwar it-teatru, dwar il-film. Fis-sens li jiena b'entużjażmu kbir nappoġġa l-Partit Laburista u jiddispjaċini meta nara xi ħadd li jitkellem kontra Malta u nikteb b'mod passjonat kontra dawn in-nies. U xi kultant vera naqbeż daqsxejn il-limitu ngħid iċ-ċuċati kif jgħid kulħadd. Daka. Inklusjien, problema. Riferi daka kulħadd huwa. Għasat ngħidlek xejn. Infatti, tik eżempju meta semmi ta' Mezzola meta jgħidha you've got to be sick to talk against your own country. Issa, kulħadd beda jikkritikani għax jiena għajjart il xi ħadd bil-Mart. Issa, użajt daqsxejn ta' Ingliżata wara 40 sena li ngħix għax iktar għax il-Kanada milli ngħix Malta. Li meta tajt you're sick ma jfissirx li inti għandek il-mart. Hija espressjoni li tajt you're sick. Għax kultant it-tfal jgħidu that's sick man. Qed ifaħħruha, ma kontx qed infaħħarha jiena dak il-ħin. Imma ħanurik daqsxejn dal-filmati. U għajdli jekk hux daw li għamlu l-ħsara, ħanaraw. Police are investigating the killing of one of Malta's best-known investigative journalists. 53-year-old Daphne Caruana Galizia is known for her work on the Panama Papers. Fue asesinada la periodista Daphne Caruana Galizia. Un omicidio che ha sconvolto Malta ma tocca tutta l'Europa. Daphne Galizia was an equal opportunity, fierce crusader. She didn't spare the government, she didn't spare the opposition. She was determined to get to the bottom. 2 explosions are heard, creating a ball of fire inside her car. Daphne Caruana Galizia was killed in a car bombing outside her home on Monday. Daphne Caruana Galizia était une journaliste d'investigation maltaise. Daphne Caruana Galizia, asesinada en Malta con una bomba Lapa. The burned wreck of Daphne Caruana Galicia's car lies in a Maltese field. Daphne Caruana Galizia, cea mai cunoscută jurnalistă de investigații din Malta, a fost ucisă. Il figlio della giornalista Matthew Caruana ha scritto su Facebook accusando il governo maltese di essere complice e responsabile dell'attentato. Migliaia di persone in strada con lumini e candele per stringersi attorno alla famiglia e rendere omaggio al coraggio di Daphne Caruana Galizia. On behalf of the Commission and the President, we are horrified by the fact that a well-known and respected Maltese journalist, Mrs. Daphne Caruana Galizia, lost her life yesterday in what was seemingly a targeted attack. Mela, ansaqsik xiex mistoqsijiet, kumbat wieġeb. Mela, l-ewwel net dan jagħmel ħsara da mad-dinja kollha. U żgur ma kellu x'jaqsam magħha
la Dr. Mezzola la Le. Kaza u ħadd. Ħadd. Ġifieri dakam. U U t-tieni laqqas inti Robert play- laqqas il-Prim Ministru, u laqqas Keith, u laqqas ħadd. Għatlek il-Prim Ministru, għatlek semmejtlek il-Prim Ministru li qed jagħmel affarijiet biex iġibna, jipprova jġibna fit-triq is-sewwa. Naturalment għax wieret ħafna affarijiet. Issa, it-tieni ħaġa, inti kont ktibt play qabel ma qatluha, x'kien jisimha l-play? X'kien jisimha? Tila tellawn il-qorti fuq għadina, beb. Għajli x'kien jisimha biss. Min qatel il-Daphne Caruana Galizia? Qabel ma qatluha. Qabel ma qatluha. Ok. Sena, Ħanifu għal-waqfa u niġu lura tgħidli għalfejn. Welcome to the very first edition of Lovin' Daily. This is going to be an incredible expose of Malta's prison. Welcome to COVID Calls. Mil-1 sa 10, kemm taħseb li se tirbaħ? Naħseb illi 7 ħalli nkun kaut. Ħaddaħħa bro. Grazzi lilek u grazzi lilla fil-Malta. Have you ever smoked weed? Getting together made effortless. TM6, the all-new Thermomix. By Forvac. Nilqawkom lura, mija għandi l-Mario Filip Azzopardi, qabel ma morna saqsejtek fuq din il-play li ġrat qabel ma. Daw ma affarijiet li nista' nitkellem dwarhom għax dak huwa xogħol. Jgħid li inti iddaħħalni turini promotional x'ismu ta' Daphne li huwa magħmul tajjeb ħafna l-mużika magħżula tajba ħafna. Dawn il-ħmerijiet dawn it-tricks ta' pubbliċità nafhom sewwa jiena nista' nagħmilha fuq Hitler jekk trid jiġifieri. Imma anyway, u hemm xi jingħad fuqha. Sagħen jiena nibqa' ninsisti li jiena wara kollox jiena minix politiku, ċertu affarijiet li nsaqsijiet dwar ma stajtx nirrispondihom minħabba fatt li m'għandi. Il-fatt li jiena bniedem li nżomm l-Partit Laburista, nemmen fil-Partit Laburista, nemmen
fil-messaġġ tal-Partit Laburista għandi kull dritt u kull jett, naturalment, bħalma għandu kulħadd. Ma naħsibx għamilt il-kampanja. Għamilt il-kampanja bħala bniedem professjonali u mhux qed niskużaru għax ritna mela. U ġejt nagħmilha għax ritna mela. Hija ma jfissirx li jiena għax għamilt il-kampanja ħanista ngħidlek nista' niddibatti il-ħmerijiet jew l-iżbalji ta' dak u dan ieħor. Ma nafx, m'iniex kapaċi. Issa fuq Caruana Galizia din hija farsa totali li ġejja mill-magna ta' pubbliċità għarrieqa u pubbliċità li kienet tiffanga fiha Caruana Galizia. Jiena infatti kien hemm play jisimha Who Killed Margaret Thatcher. The Assassination of Margaret Thatcher kienet ġiet ippruvaw ibbanjaw ma bbanjawx hemm plays oħrajn ukoll fuq politikanti oħra Ingliża li sem bħalissa qed jaħrabli fejn din ippruvat tneħħiha u ma rnexxilix u għamluha The National Theatre ta' Londra. Issa, jiena tlabt l-awtur Malti biex jikteb din il-play min qatel il-Daphne Caruana Galizia. Kiteb l-ewwel 10 faċċati, rajthom, għatlu, sorry, ma għatnamlu xej, mux ta' standard li rrit jena, u għafem. Tellawn il-qorti biex nispiega għalix tellajt il-play minn qatel il-Daphne Caruana Galizia. Il-play għatman kitbet. U għawnek fejn nati eżempju kif nies fil-medja, inkluż inti, taqbdu dan it-tarf, tbidluħ, id-dawruħ, u tpoġġuh qudiem il-poplu b'dan il-mod. Jiġifieri l-istess ħaġa kif inti għadek kemm għamil niftaħar nofsija titkellem fuq kif titkellem fuq politika li jiena m'iniex kapaċi nitkellem fuqha b'dak il-mod, hemmhekk inti użajt l-istess tattika li jużaw fuq dan il-play. Il-play ma nkitbet qatt. Kien hemm ħsieb li jsir il-play min qatel il-Daphne Caruana Galizia. Ma saritx. Xorta tellawn il-qorti fuq l-inkjesta biex fuq suspett li jiena kont irrid inxerred u nippromuovi il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia huwa qatt kriminali. Ta' dan ħajħallsu n-nies. Kull min kien involut se jħallas. Hija xi ħaġa oxxena li saret. Jien kont naqbel ma' Daphne Caruana Galizia, jien ma kontx naħmel għal Daphne Caruana Galizia. Bil-ħmieġ li kienet tikteb. Dana morru fuq il-blogs tagħha u taraw. X'kienet tikteb kienet tajdu, nirrat-tfal tagħkom lill-laburisti imut kollha bil-kanser. Vera ġurnalista. Mhux vera, Mhux vera. Jew inkella. Inti titkellem. Tkellimt inti, ħalli nitkellem. Mhux vera, infatti hemm oħrajn fejn tuża kliem pastas. Li kitbet artikli illi ma jixirqulix u li għamlu pastas naqbel. Imma li tgħid li qalet di tal-kanser mhux vera dik inventawa u tafaw fuq il-Facebook u kulħadd mhux vera. Hemm qiegħda fuq mhux vera, mhux qiegħda hemm. Issa fuq l-oħrajn naqbel miegħek u titngħidlek oħra, ma nafx għalfejn tellawk il-qorti. Din hija tal-mistrija għax l-artist anka kieku ktibta dik il-play, l-artist għandu dritt. Inti, ġifieri għaw Malta dik għalija hija turija ta' nuqqas ta' demokrazija. No, mhijiex minħabba l-fatt li jiena ġejt imtella l-qorti, mhux mill-qorti imma minn fazzjoni ta' Caruana Galizia li tellawni l-qorti fuq tixwix. Ma naqbilx. Fuq tixwix, ġifieri mhux il-gvern tellani, tellawni dawn in-nies. Infatti il-maġistrat, jina kelli speech u għattu, stana għaraħda l-speech u rajtu. U fattu għadha mill-maġistrata li kien hemm ismijiet dispeċini ma niftakarhomx, għalt li distaj kolli kopja tiegħu dak l-speech qabel si għalla mhux rekordjajnieh m'għandek bżonnu. Imma il-qorti wara li tlajt daret lejja u qalt li aħna m'għandna xejn kontra li tikteb dan il-satira, anzi ninkoraġġuk li tkompli tikteb. Li fil-qorti Malta li huma il-fazzjoni l-oħra fejn dawn qegħdin jiddefendu il-reputazzjoni ta' mara mill-lar li kidbetu vintat għallajjiet, gidbet, kisret nies, għamlet ħsara kbira u jew jiġu jgħidula an international journalist u d-daħħaqniex di ġurnalista. Pero inqatlet Mario
mhux aċċetta bl-ewwel Sewwa ħażin. sewwa għamilt inti qed u naqbel miegħek di xeni tal imma din mara inqatlet għax kienet se tikxef iftar affarijiet. Ma nafx kienet se tagħmel. Le ma jiena naf. Ma nafx kienet se Kellha tagħmel. 600 dokument. Fejn huma d-dokumenti? Fejn huma d-dokumenti? Fejn huma? Uħud minnhom. Joħorġu dak. Importanti li joħorġu. Uħud minnhom għamta fit-ewwel parti. Għax qed iddaħħalni, tistaqsini biex nerġa' noqgħod ngħidoblu. Jien mhux se nagħmel hekk. Issa ddiskutejniha full stop. Imma din qatlet għax kienet se tkompli tikxifhom. Ħażin ħafna. L-qatlet ħażin. Ġifieri, u allura hija inqatlet għax xi ġurnalista, mhux għax kienet Le, ma kienx ġurnalista. Ma kienx ġurnalista. Ma kienx ċajta kienet ġurnalista u gossiper. Kienet gossiper bi ftit ġurnaliżmu. Dak il-ġurnaliżmu qatilha. U ħażin u issa minn qatilha palma sfortunatament inqatlu ħafna oħrajn li hija ħaġa ħażina immens u li naturalment qegħdin niftehmu hawnhekk li naqblu li din hija xi ħaġa oxxerità imma qatt m'għandha ssir. Imma li qed tipprova li jiena jiddispjaċini li ma ċanna l-ħmieġ li kienet toħroġ. Jiddispjaċini, ma ngħidlek li ta' ma jiddispjaċinix li dak il-ħamiex m'għadux joħroġ u iktar minn nofs Malta naħseb qed taqbel miegħi hawnhekk, tina kienet mara li kienet tagħmel ħafna ħażin. U meta waqfet bħalma neħħew il-Pol Pot, bħalma neħħew il-Mussolini, bħalma neħħew dawn huma nies razzisti, nies faxxisti li ma kellhomx ir-rispett tal-poplu. Mela, immorru għax ifimni Pol Pot u hekk dawn neħħew għax kienu. Dittatorjat. Kienu dittatorjat, tiġġustifika dik. Ġifieri ta' defni ma nistgħux niġġustifika. Le, ma nistgħux ġustifika. Jien ma niġġustifika l-ebda qtil anyway. Issa, fuq l-idea li mela inti għamilt ħafna films internazzjonali, għalek bdejt fil-bidu għatlek xġej tagħmelhaw. Ġifieri biex tkun għamilt 400 film. Mhijiex xajta. Ma naħsibx. Gburi ħafna bil-karriera tiegħi, ferħan ħafna. Mingħajr Therese ma kont nagħmel xejn naturalment għax kienet hi dejjem li kienet dejjem warajja żammitni f'mumenti. Therese il-mara tiegħek. F'mumenti ta' kriżi enormi li jgħaddi minnhom kull artist. U grazzi Alla għandi 3 tfal li kollha marru l-università, studjaw. 2 minnhom qegħdin fil-industrija u oħra qiegħda New York taħdem mal-IBM. U kieku kelli ngħidlek hekk minn daw il-films kollha li għamilt, hekk kieku kellek tagħżel. Naturalment hemm emozjonalment marbut ħafna mal-ewwel film tiegħi mal-Gaġġa. Ma minnkom garantu, ma dik il-karkura? U inti trid titħallat ma nies bħal daw, trid li ddaħħaq in-nies bik. U l xkollu huma? Edewa mal-Knisja, dak li huma ħaduha kontra Alla. Int mawx għalik. Kien Malta. Kien Malta. U dak iż-żmien ngħid ukoll 21 sena kelli meta għamiltu. Kienet jiġifieri rivoluzzjoni dan il-film. Kien IMA u kont ikkritikajt u kien ukoll film politiku għax id-dettajt ma tifhimx fil-politika. Kien film politiku kontra anka l-atroċitajiet ta' żminijiet ma jfissirx li bniedem mhuwiex mitħla tal-istituzzjoni politiċi ma huwiex interessat fil-politika. Inti kont kif jista' jkun artist ma jkunx involut f'dak li għaddej madwaru. Infatti jiena fil-karriera tiegħi kelli nieħu ħsieb ġiex affarijiet biex naqla l-flus, ġifieri dak il-films li għamilt purament biex inmantni l-familja tiegħi, imma dak il-films li vera rid nesprimi ruħi għax don jew saħta sejħela li hemm ħaġa fija li ġġalni nesprimu riħu niddejjaq meta nara l-inġustizzji. Inġustizzji kbar dak idejquni u dak li jispirawni biex nikteb dak li nikteb. Infatti da kollu li għadt issa dan li kollu għaddi kemm għadna fuq Caruana Galizia, issa se huwa kollu dawn il-ħsibijiet, dan ir-rabja, din id-dwejjaq, din il-frustrazzjoni, dan il-visions ta' erq li kenna ngħixu minna minħabba din il-mara u kollu miġbur fi play ġdida jisema X-Xieħa
li issa ħantellaw il-Manuel Theatre. Ssir di. Ħassir. Dika wkoll, dika il-Manuel Theatre. Politika wkoll. Issa il-Manuel Ma Theatre. allura kieku niġi jiena nara, għax ġej nara, u mbagħad narma nikkritika u ngħidlek. Assolutament. Allura mhux hekk għamilna ftit ilu, dak li kont qed nagħmlu. Dak hu teatru. Il-teatru ma jistax jibqa' sejjer fuq iż-żiża tal-flagship, ma jistax jibqa' sejjer fuq. Il-teatru huwa teatru f'Malta huwa ir-ruħ ta' Malta. Minħabba l-fatt li televiżjoni drama televiżiva hija medjokrita eċċezzjonali li għandna. Il-teatru huwa l-uniku post li baqalna fejn għad baqalna fejn ir-ruħ Maltija tista' tiġi analizzata. Issa, titla inti, jitla da, jitla ċekku ġittu, jekk huwa faxxist jista' jagħmel. Ħansaqsik xi ħaġa. Imma l-importanti hija li l-poplu jitkellem għax it-teatru mhuwiex qiegħed hemmhekk biex jagħmel messaġġ, jiena ma nemminx li nagħmel messaġġ. It-teatru qiegħed hemmhekk biex jagħtik opportunità waħda. U għalhekk niddejjaq meta nisma' dawn l-artisti xi ħana nagħlmu l-poplu, mela l-artist jaf jgħallem, jien ma nafx nagħllem, jiena qed intik opportunità minħabba l-fatt li jiena marid bit-teatru. Qed intik opportunità biex inti tanalizza. Taħseb. Daqshekk, dak kollox. Lu dal-messaġġi. Ejjaw. Imma ismani, jekk ngħidlek wara nara x-xieħa, irid nikteb play. Ikteb. U tagħmel li inti xorta alla volja tkun. Le, mhux inti. Imma fatti tellajt play sibna żejt li kienet satira enormi kontra Muscat u kontra Kik. Rajta. Dak kienet satira enormi fuq ċertu affarijiet li għal dak iż-żmien kollha naħsbu li jisma' il-mandat soċjalista ma kienx qiegħed verament jiġi analizzat sewwa. U dak kien il-messaġġ fih dak. Alla fuq kienet play mill-lar għax kien waħda mill-lar produzzjonijiet li għamilna, ma rnexxietx immens, imma provajnija. Il-nexxilek issa dak kienu jgħidu niftakar kienu jgħidu għax bil-Malti nies ma jiġux, il-nexxilek tifqa għax di ħaġa kbira. 20 play għamilna l-Manuel Theatre taf daw l-aħħar 10 snin. U kienu jkunu kunna fuq waħda minnhom. Eżattament. Ħabbilna ħalirbaħ, inti kont le, mhux ħabbilna. Jiena nħobb inti tħobb. Jiena nħobb inti tħobb. 99%. Kont fiha u konna qed nitnejku b'xarabank ġol play. Eżattament. Ma kelli l-ebda problema. U ġejt nagħmilha mhux hekk l-aħjar. Iva, Jiena ħafna mill-atturi li naħdem minnha anke ma naqbilx magħhom politika, ma jfissirx li allura ma nitkellmux. Assolutament. Nitkellmu imma meta inti tintroduċi il-mibeda kif xi kultant għamiltha jiena wkoll fuq Facebook, tant kont irrabjat, tant li ktibt iċċuċati. Imma kien hemm momenti fejn jiena dispjaċini u ktibt apoloġija, imma xi kultant meta tkun qiegħed u tara lil Malta mżebbilħa b'dak il-mod il-maniera u b'gideb għaddejjin, ma tistax tibqa' kalm. Issa qed titgħallem biex inkompli nżomm kalmi. Issa ħankomplu għax inti issa tissem il-politika mhux bħalissa. Għadek kif ħadd xi ħaġa x'baqgħet għaddejja il-livell tat-teleseries f'Malta huwa tal-biżgħat. Jiena ma naqbilx f'da sens. Meta semmi l-kelma livell, min se jiddeċidi dal-livell? Għax in-nies qegħdin jarawhom daw it-teleseries Mario. Taf x'jaraw l-iktar in-nies fid-dinja? Taf fuq ix qudiem xi jqogħdu bil-qeda u jaraw l-iktar? Id-dinja kollha. Pornografija. Issa allura ħadd poġġi pornografija fit-8 ta' World of Sinar fuq għax in-nies jarawha l-iktar. Mela allura hemm stadji ta' kif tażel u ma tażilx, hemm bniedem li jekk jiena ngħidlek isma' bniedem li qatt ma kiel steak ġo restaurant u kull ma kiel f'ħajtu huwa hamburgers, ma jistax jiddeċiedi x'inhuwa l-aħjar għax anzi naħseb jiena immedjatament jinduna meta jiġi mod jittajjeb jgħid tisma' din aħjar minn data. Issa sfortunatament ħlif hamburgers ma ħanix qegħdin nagħtu. U jiena naf minħabba l-fatt ta' kif qed isiru l-affarijiet, atturi li qatt ma deru fuq li ma jafux jiddefendu ruhom kieku qegħdin quddiem ma nafxiex, scripting ħażin immens, direzzjoni ma teżistix. Issa jien naturalment qiegħed f'sitwazzjoni ħażina ħafna hawnhekk minħabba l-fatt li jiena wieħed mill-plejers. Jiġifieri allura tista' tgħidli allura tajtek inti għax inti qed tippretendi li inti aħjar li ħasma fix-shows tagħna wkoll kellna nuqqasijiet kbar, nuqqasijiet ta' imma anke Mario, jiġifieri inti qed tirraġuna bil-moħħ ta' dak li kont tirraġuna bih il-Kanada. Inti ftakar li l-Kanada kien ikollok miljuni le, naqblu miljuni kien ikollok biex tagħmel film. Skużi, sira ftit.
Sara ftit. Vera, miljoni kien ikolli biex nagħmel. Taf biex jagħmluhom daw. Biċċiċri. Il-gvern qalet jaqret il-prekarjat, ngħidlu ibda minn dawn. Ibda minn hemm. Qbilna fuq waħda. Issa, jiena ħaġa ngħidlek, il-pulizija hemmhekk qiegħda, il-forza tal-pulizija ma tagħmilx flus. Il-forza tal-isptar ma tagħmilx flus, il-forza tal-edukazzjoni ma tagħmilx flus, il-forza tal-infrastruttura ma tagħmilx flus. Kif aħna qegħdin nippretendu allura li l-kultura tagħmel il-flus? Il-kultura tiġi mejjuna. Issa, jiena aktar nippreferi allura isma' għandek dawn ir-riżorsi. L-ewwel għandna bżonn ta' ħafna aktar riżorsi. Għaliex minħabba l-fatt li dawn il-films kif qed inti bil-ispettur rawh 65,000 per week. Okay? Tana bħala għanna respons, sa mux għadda tikas tal-one u mux għadda tikas tal-net. Jena titkellem fuq il-broadcaster nazjonali. Il-broadcaster nazjonali għandu id-dritt. Il-one u net jgħamlu produzzjoni tajbin u kol, bl-istess mod. Ma nafx. Ma narmuhomx. Ja, ma nafx. Imma jena titkellem fuq il-broadcaster nazjonali. Il-broadcaster nazjonali għandu id-dover u għandu, u naħseb jaqblu miegħi ta' wkoll, id-dover li jagħti l-eċċellenza lil Maltin. Xejn iktar, allura iktar nippreferi li jisma' jekk m'hemmx ir-riżorsi nagħmel wieħed jew tnejn, mhux nagħmel 10 u l-kol kemm huma medjokri. M'hemm l-ebda rendikont ta' quality control, m'hemm l-ebda rendikont ta' vera professionalism, u dan għanna bżonnu, speċjalment fuq l-oħrajn jagħmlu li jridu ħadd mhu sidhom, imma da l-istazzjon huwa mmexxi minn flus il-poplu, il-poplu għandu il-jett li mill-broadcaster nazzjonali jippretendi eċċellenza u professjonalità totali f'dak li jiġi ppreżentat. Mhux il-flus jagħmluhom tajbin, imma importanti. Irid ikollok ikollhom badaqxi ta' talent ukoll naturalment. Mhux hekk. U hemmhekk inti allura fejn issa tittażel, għax da mhux dan argumenti ngħidu ħadda snin nitkellmu jiena u Pep xi jagħmel it-tajjeb u l-ħażin. Ma naħsibx jiena li jekk inti titmur tagħmel operazzjoni tal-appendiċite u jgħidu l-ek isma' għandna dan l-istudent, jgħidu kemm ħareġ qatt ma għamel operazzjoni qabel, ħajjagħmilha hu ta' biex ikollu ċans jagħmel xi ħaġa. Ngħidu u għandi l-opportunità nagħżel professur. Il-għażla hija ovvja, il-professur hija. Allura għaliex fil-kultura wkoll allura ma ninsistux li dawk li ħajjatu qegħdin jieħdu ħsieb il-kultura ikunu wkoll nies professjonisti, nies li huma imħallsin tajjeb huma xogħol qed għandhom l-esperjenza tax-xogħol tajjeb. U mhux niddependu fuq kull min huwa interess, għax l-argument huwa da. L-argument huwa l-TVM huwa tal-poplu, kulħadd għandu dritt jidher fuq it-TVM. Skużi ta' ma naqbilx miegħek. Mhux dak l-argumentu li bil-ftit flus illi ituhom jagħmlu l-mirakli. Dik il-verità. Għax għandna talent tal-pajjiż ta' jagħmlu il-mirakli. U hekk insemmu dik jiena titkellem fuq għandek ħabta kif iddawwar l-argument biex jinkludu xorta affarijiet li jiena ma nifhimx fihom, jiena ma nifhimx fil-news, jiena ma nifhimx fil-attwalità, jien nifhem biss f'ħaġa waħda biss. Id-drama, dik hemmhekk biss. Ma l-affarijiet l-oħra għax jiena insegwi affarijiet, oħrajn ma rridx insegwihom. Ma ħaġa tinsemmi dawk, lejn kont qed ngħidlek. Il-teleseries li jsiru, tajt intu ukoll, huma miraklu bil-ftit flus illi daw ikollhom. Il-miraklu huwa li għandek dawn in-nies. L-atturi laqqas tal-petrol ma jkunu qed xejn. Biex jaslu jitħallsu għandu kull xi 12 euros li jingħataw. Mhux tort tal-producer. Mhux tort tal-producer. It-tort huwa ta' min qed taqabbadhom kif qed tajt int. Taqabbadhom b'mod u maniera li ħadd imkien iktar fid-dinja ma jsiru daw l-affarijiet. Imma tqis pereżempju semmijek xi nies illi kieku kellhom ikunu barra minn Malta li għandna diretturi tajbin ferm biex nsemmilek tnejn għandek x'isema tifla ta' it-tifla. Ismijiet dejjem x'isema t-tifla ta' Malija. Salvu Malija? Abigail Malija li hija waħda mill-aqwa direttriċi li għandna, għandek il-Doneo li huwa bniedem bravissimu, għandek il-Jameson Kucciardi li dawn huma nies li huma dedikatissimi u li hemm bżonn
nejnuhom biex jimxu l-qoddim, għax dawn huma nies talent. Issa, għal xejn noqogħdu ngħidu isma' kulħadd għandu jkollu dritt u għandu iċ-ċans li jiddereġi. Le, skużi. Le, mhux kulħadd għandu dritt jiddereġi, tkun kapaċi biex tiddereġi u bdu ssir kapaċi mhux billi naqbdek u tik ċans fejn qatt ma tgħidek qabel. Le, mur kif għamilt jien. Okay? Snin sħaħ ta' sofferenzi biex ngħidlek għax il-klim mhux qed jiġini, imma biex bdejt kelli ngħaddi minn ħafna tuħ il-qalb. L-arti mhijiex xi ħaġa li tiġi mogħtija, l-ewwel qed irid ikollok dik li nsejħilha s-saħħta fik. Is-saħħta li ma tista' tagħmel xejn li f'dak li qed tagħmel. U t-tieni jkollok it-talent li taf kif tagħmlu. U dana mhux faċli ssibhom dan nies ta'. Mhux faċli ma jeżistux kullum kien u meta ssibhom, ssibhom, aqbadhom, żommhom, poġġihom f'sitwazzjonijiet mhux issolvilhom il-problemi, x'kif issolvilhom il-problemi kollha. L-artist ma jimxi, l-artist jimxi biss kif qal Gates, mhux Gates ta' Apple. Stay hungry, stay foolish. Steve Jobs, stay hungry, stay foolish. Importanti l-artist jibqa' hungry and he stays foolish. Kienu fehmu ħażin il-Herrera jinkom ktibtu għadd tiftakar kien tkellem Herrera. Iva, issa okej, Ministru Herrera forsi ma poġġix il-kliem eżatt, imma ħanajlek ħaġa, okej? Jiena meta kont qiegħed barra bħala artist, jiena wkoll jien ma kontx naf kif nuħsib flusi. Jiena kont sirt sinjurun, raġajt investejt kollox Għamil sinjurun bil-film. Kien hemm żmien fej shows li kont qed nagħmel Night Heat u kelli shows fuq MGM, Warner Brothers, Universal. Ma kontx, kien hemm żmien fejn qed nagħmel shows f'daqqa. Ma norqod bis-salsija kuljum. U tlift kollox fuq għax investejt fuq films li jiena vera oġbuni ħafna, imma ma rnexxewx, oħrajn ġejt lajt, ġejt inżilt, dik il-ħajja tal-artist. L-artist vera ma jafx kif jieħu ħsieb il-finanzi tiegħu. Ġeneralment qed nitkellem, ġeneralment hemm dawk li huma kapaċi wkoll. Imma jiena meta kont naħdem hemmhekk kelli l-aġent tiegħi, kelli il-manager u kelli l-union. Fej il-union kienet toħodli 10% minn kull ma nagħmel, irritu ma rridx, ma stajtx minn noħroġ minn 10% jmorru totalment fil-pensjoni tiegħi. Dikka kienet il-liġi tal-union, ma tistax toħroġ u ma tmissomx dak il-flus qabel ma kien 65. Għax nafu li kulħadd kien joħroġ. Tiġi fix-xan kellha. Imma hu Malta m'għandek xejn minn da. L-artist illum, l-artist Malta huwa wieħed mill-iktar nies disrispettati fil-pajjiż. U jipprotendu kollox. Għax qed tieħu pjaċir u mhux sija. Jgħidulek ejja ħalli tieħu l-exposure. Issa ma tmur qudiem il-bank u għajdu isma' ħanħallsek bl-exposure. Din hija l-idea li nistgħu nieħdu kollox b'xejn, din l-idea li aħna ma nħallsux il-miżata għat-televiżjoni. Hija xi ħaġa qed ixxaħħa mal-20 euro fis-sena. Intaħseb li ma kellhomx inaħħu għal dik. Iżgur li le. Il-TVM għandhom miljuni ta' dejn. U għalhekk qegħdin issib il-medjokrità fid-drama. Dak biss qed nitkellem għax m'hemmx flus. Jekk inti allura tgħidlu xina ma narax il-TVM, skużi ta' kemm il-darba tmort għand il-pulizija int? Ma xorta tfid il-pulizija hemmhekk, ma jistax ma jkollu pajjiż ma jkollux il-broadcaster tiegħu, ma jistax ma jkollux istituzzjoni fejn qed jesprimi il-ġuħ tal-pajjiż, ġuħ, x'qed ngħidlek. Naf. Ġuħ artistiku. Laċċ, eżattament. L-identità tagħna hija importantissima u hawnhekk fejn isiru ħafna żbalji, pereżempju jiena kont wieħed mill-iktar kont ktibt u kont mexxejt opinjonijiet kontra dan l-idea tal-multikulturalizmu. Ħanajdlek, il-Kanada hija l-iktar pajjiż li ħadmet fuq il-multiculturalism. Falla totalment minħabba l-fatt li l-multiculturalism li għamel id-dividit il-kulħadd,
il-Maltin, il-Pollakki, intom il-flus għamlu iċ-ċentri tagħkom u x'ġara sa inħalqu ħafna ghettos. Ghettoization tal-arti. L-Amerika dan ma temminx fih. Inti ġejt l-Amerika, issa jew issir Amerikan. Jew ħi ara se tagħmel. Issa hemm min jaqbel magħha din u hemm min ma jaqbel. Li żomm it-tradizzjonijiet tiegħek għall-ġenerazzjoni tiegħek. Well, very good. Imma ma naħsibx li jiena l-tfal tiegħi se ngħinhom qegħdin jgħixu l-Amerika jew jgħixu il-Kanada u nġalhom jaġixxu b'mod u maniera kif jaġixxu hawn Malta, jaġixxu skont kif pajjiż li qegħdin fih. Mela, ħanaraw ftit, Mario, ħanaraw ftit siltiet ma stajniex ovvjament 400 film, naraw ftit mill-films li għamilt barra minn Malta, narawhom. Dawn huma siltiet mill-films li dderieġa Mario Filippo Azzopardi. Fosthom Savage Messiah li ġie nominat 7 darbiet u rebaħ 3 awards minnhom. Did you hear that? It's been going on all night. And I can't go out there or they will fucking kill me. And I just need something. Something to make the screaming in my head and all of this just go away. Just to make God, to make the things that I've seen go away. We need backup! They're coming at us! What? I do come before you in good faith. I realize that the justice system did its duty by placing me behind bars. Over several years, I have made an odious character of myself. You get the fuck off my land. A cruel master, undetectably compelled by my own will, by debauchery, by the oddities of my way of thinking, into which I mixed love, hate, religion, alcohol and violence. Ovvjament Mario ma stajniex nur 400, imma daw ġu kienu jaraw miljuni ta' nies. Dinja kollha. Daw il-produzzjonijiet ġew murija kważi ma nafx li ma ħaseb iċ-Ċina ħafna minnhom ma ntwerewx, imma l-Ewropa definitivament kullum kien. Kullum kien. U allura meta ngħidlek isma' inti kont direttur l-Amerika, kont direttur il-Kanada u direttura u Malta. L-istess? Ara, din id-domanda ma tistaqswili għandi mezz kif nirrispondi, ġveri ġar rispondejta qabel. Fl-Ewropa dejjem kont a Maltese director. Tamel x'tamel, you're Maltese, aren't you? Hemmhekk jibda l-argument. And you're also a director. L-Amerika totalment differenti. L-ewwel kont direttur that happens to come from Malta. L-Amerika dak li tiswa huwa dak li inti kapaċi tagħmel, mhux minn fejn ġejt. Dik hija l-bażikament differenza. Malta, mbagħad id-differenza hija wieħed jgħidlek a Maltese director, ieħor jgħidlek a director from Malta, u mbagħad jgħidlek u da jaħseb li u da x'ġim il-Kanada se jgħallimna dan għandu daqshekk m'għadux jaħdem għax issa nixef u he's burnt out. Hekk kienet qalt li Caruana Galizia, by the way, burnt out. Burnt out wara karriera ta' 50 sena b'400 films u issa 70 sena qiegħed hawn Malta nieħu gost nagħmel affarijiet qed nagħmel għax nista' nagħmelhom u nagħmelhom bil-Malti, dak huwa unur kbir. L-ispettur huwa minn fejn ġie dak il-raġel. Jiena il-Kanada kont nagħmel show għas-CBS. Wieħed mill-ikbar broadcasters tal-Amerika ġifieri, kien jismu Night Heat. U da għamilt 5 snin fuq, u għamilt 5 snin. Rajnieh fil-fatt. Infatti, kont nagħmel affarijiet oħra ta' imma kont nagħmel ħafna episodji tagħna dawn kien dwar detectives ġo New York. U kont għamilt ħafna riċerka fuq infatti darba nagħmel Sonny Grasso li allura għadu kemm miet miskin. Sonny Grasso huwa wieħed dak il-ġiex pulizija li solvew il-French Connection li mbagħad sar film dwaru. U kien ħadni New York u ħallini nimxi ma' ġo karozza ma' żewġ detectives għal ġimgħa sħiħa ndur magħhom
meta jkun hemm xi ħaġa naturalment iħalluni fil-karozza ma nkux imma għext ġimgħa. U l-ħajja tal-pulizija oġbitni. Li kien idejjaqni kien li dan kienu avventuri ta' pulizija, sa pulizija fomru jekk joħroġ ir-revolver darba f'ħajtu ħarġa wisq. Ara dik hija r-realtà. Forsi llum daqsxejn iktar. Il-ħajja tal-pulizija again dawna huma nies komplessi ħafna, dawn huma nies li jaraw id-dinja mill-ħmieġ tagħha biss. U x'inhu huwa x'jagħmel, kif x'inhu huma l-effetti fuq dawn in-nies li huma qegħdin hemmhekk biex jipproteġuna. U ktibt triloġija l-ewwel darba li fit-teatru Manuel, fl-istorja tat-teatru Manuel saret triloġija Jiġifieri tliet shows differenti. La parti prinċipali tal-ispettur ħadema naturalment Mario Mikallef, eċċezzjonalment, u 3 snin wara xulxin, sena wara sena għal 3 snin għamilna parti mit-triloġija. Issa by the way ħanuħu l-opportunità biex ngħid li ħajkun hemm ir-raba' waħda wkoll. Iva. Ħajkun hemm ir-raba'. Il-Manuel ukoll. Għandek id-data jew. Għadna mħanix ċerti, imma peress li imma it-tmiem ta' kollox, ma stajtx inħallih kif ħallejtu. TVM Franz Lija ċemplinna li u l-Mario għalna biex imorru nkellmu għax kienu interessati jekk u ħadix kapaċi namluħ television series. Jina tlu mill-ewwel le, impossibbli. Ħanajdlek. Budget minimu ta' sija televiziva, ġifieri l-iktar shows cheap li tista' tagħmel l-Amerika, il-Kanada u naħseb l-Ingilterra wkoll huwa bejn 800,000 u miljun għal sija. Deka, il-cheapest of the cheap. Meta kienu jagħmlu il-Game of Thrones, kull sija kienet tiswa kien xi sijat jiswew iktar minn 20 miljun. Il-budget tas-set tax-show Stargate li għamilt, li baqa sejr 19 sena, għamilt il-pilot tiegħu baqa sejr 19 sena. Il-set biss il-fuq minn 10 miljuni. Teru ma affart li naturalment aħna u Malta ma nistawx meta qalu għatru possibbli. Inti kellek 16 miljuni. Inti. Naturalment baqa għas-serja kollha mbagħad imma jien għamilt il-pilot. U skondaw in-nies li jiena nxift jiena issa passej bad. Ma nasibx qed jgħidu hekk waqt li qed jisimgħu. Anyway. U Malta ma stajtx nagħmilhom possibbli ma rridx naħdem għal xejn u ma rridx li jkolli il-viltà li noffri kif joffru ċertu nies 12 euro għal ġurnata xogħol. Imma ġifieri Malta kemm għandu jiswa pereżempju. Qbidna mal-Arts Council, mal-Malta Film Facilities u mat-TVM u ġbarna biżejjed flus kemm ngħaddu. Ġifieri għajmin fej arħan ngħidlek ħaġa. Il-budget ta' Stargate tal-kafe huwa ikbar mill-budget li kellna biex nagħmlu l-ispettur. Okay, ġifieri. U n-nies jaħsbu li ssir miljonarju. Żgur, naturalment. Ma m'hemmx tagħmel hekk jaħsbu però. Ħanna naraw biċċa mill-ispettur. F'din il-belt Aziza tagħna rajt minn kollox. Kemm għandek żmien? 14. Min iżżek taħseb li inti? Taħseb li għax taħta wiex bl-Ingliż li nisat beżżanin? Min għal-lealtà. Le, mhix fedeltà. Allani, daħħalt il-kursillera fil-wan? Ma tarax, ser, għal-kem ħanajdlek ta' kultant ikun qiegħek biex naqfilhom ġewwa. Min għandu li jgħid? Sorpriża, senjura, nixtieq da teħ sorpriżak ma jimpurtux. Min? Fil-privutek jogħġbok spettor. Għandi messaġġ. Inti taf li minn xandar kien bħal dan, spiċċaw salla. Dejjem kienu dawk bl-uniformi li samru l-imsieħba. Tippruvaw xifmu. Jien nista' rasnek. Għatten rasnek. Mario. Kieku ma kienx Mario Mikallef. Bravo ħafna Mario. U versatili ġifieri. Mario kieku ma rawx nies imma ma kienx jirnexxi xorta billi tajjeb u produzzjoni.
Irridu jaraw in-nies ukoll. 65,000. Le mhux għal da, le daġi l-ewwel kif qed ngħidu, imma hekk kollok produzzjoni tajba kemm tajba. Jekk ma jarawx in-nies, iżgur. Ma ħanerek ħaġa. Tista' tkun produzzjoni tajba u ma jarawx in-nies. Ejja, u kemm il-darba ġrat, infatti pereżempju. Le tkun tajba minn min ikun iddeċida li tajba u ma jarawx in-nies. Issa niftaħt ristorant imma ma jiġi kolħadd. Ħaġa oħra. Għandi ikel tajjeb ta' imma ma jiġi kolħadd. Ħaġa oħra. Dik hija totalment differenti. Meta nitkellmu fuq l-arti, meta l-arti speċjalment tikser ċertu boundaries, in-nies ħajħossuhom threatened, all right? Allura, films ta' Fellini, per eżempju, Satiricon dam xi 30 sena sakemm feda. Għandi stejjer kbar, per eżempju, producer imur għand Warner Brothers u għajdilhom isma' għandi dan il-ktieb per nagħmlu film. Fatti għandna rights tiegħu dan il-ktieb. Aħna tant huwa impossibbli li jsir dal-film, aħna nistintuhulek for 10,000 euro, ir-rights tiegħu dak nibbjawhulek for 10,000 u da ħasbu li 10,000 fuq xi ħaġa li qatt ma tista' ssir. Kienu Lord of the Rings. Ġifieri min laqqas l-aħjar ma jistgħu jgħidu imma hija l-istorja, hija l-esperjenza, hija ta' kif xi ħaġa jiġi ġestit u mbagħad kif jiġi meqjus u jikber. Il-pittura moderna, infatti meta kien hemm the Impressionists, tant marru kontra the Impressionists, laqqas biss ħallewhom jidħlu fil-kompetizzjonijiet ta' Pariġu, sejħulhom ir-refusé. Dawk li ġew imma llum il-moviment impressjonistiku huwa meqjus bħala imma mbagħad tgħidlix li għandek iċ-ċuċati għaliex il-pornografija ma tqisix bħala forma ta' arti. Min jgħid li forma ta' arti. Imma jekk jiena semmur nippreżenta l-intelligenza nazzjonali se nieħu l-Wenzu Rosi. Ma naħsibx li rridu din l-affari. Issa hemm min jagħmel deċiżjoni ħżiena. Jiġifieri m'hemm xejn assolutu dan huwa il-messaġġ, ma nagħmelx messaġġi, imma dan huwa l-argument tiegħi li m'hemm xejn assolut fid-dinja, assolut xejn. Mela biex nagħlqu. Inti wkoll għandek tifhmu kontx naf jiena kemm Merlin il-producer tal-programm kienet titkellem moħħ tal-bieraħ fuq di ta' Netflix u għaltira ġej Mario Filip. Għaltira dak it-tifla tiegħu tiddiriġi film li qed jidher fuq Netflix. Lara għandha karriera enormi ħafna. Diġà għamlet xi 4 shows infatti wieħed minnhom backstage li ikkreati għal Disney. Ikkreatu u kitbet kienet il-leader tal-awturi, head of the writer's room, u produċietu, it-tifel tiegħi kien l-assistant director, u jiena ħallitni niddirġi 10 episodji minn 60 ġifieri, missa tatni iktar ta' imma tatni 10 biss. U fatti ħajder issa ħajbda jidher fuq TVM il-show. Show minn tifla ta' Malti, assistant director tifel ta' Malti, u jiena. U ta' Netflix. Għamlet il-show da' kem spiċċat taħdem issa fuq The Bold Type. The Bold Type u kien trending bħalissa. Eċċezzjonali. U din hija t-tifla tiegħek. It-tifla tiegħi. Di titkellem bil-Malti. Li wissa għandha offerti ħarġin minn widneja ġifieri biex taħdem hemmhekk. Tal-aħħar imma vera fil-qosor titħajjar terġa' titlaq lura inti hawn. Mhux għax qed ngħidulek biex tagħmel hekk. Nista' nibbukja llum ġifieri. Ħanajdlek. U nispiċċa b'din. Wara 40 sena nikteb niddereġi bl-Ingliż. Il-fatt li qiegħed hawn Malta qed nitkellem dwar il-Maltin, għal-Maltin, bil-Malti, sibt li wara dan iż-żmien kollu barra minn Malta, tant jieni fortunat li għandi din l-opportunità li nesprimi ruħi dwar Malta li nħobb ħafna, dwar din it-tradizzjoni li hija għal-qalbi immens,
u li meta żgarrajt dejjem żgarrajt minħabba l-fatt li kont qed naħseb li qiegħed niddefendiha milli inżeblaha, marrit qatt inżeblaha, marrit il-ħadd min iżeblaha u imma il-fatt li qiegħed hawnhekk qiegħed għandi dan iċ-ċans li nipproduċi bil-Malti 20 plays ta' ġodda fjamanti oriġinali f'dawn l-aħħar 10 snin il-Manuel Theatre u li taħdem fit-teatru Manuel wieħed mill-isbaħ ġojjelli li għandna għandek l-opportunità li titla' fuq dak l-istage u li tisma' il-kliem tiegħek qegħdin jiġu maħduma minn atturi bravi u għandna atturi bravissimi hawn Malta meta neħdu l-affarijiet bis-serjetà u meta niftaħru b'dak li aħna mhux niftaħru b'dak li huma ħadd ieħor, niftaħru b'dak li aħna. Hemmhekk fejn din l-opportunità hija xi ħaġa li qatt ma sibta barra. U għalhekk nixtieq nota. Naturalment, il-flus barra ħatabilhom mhux hawnhekk, għandi opportunitajiet immur nagħmel show nerġa' niġi lura, imma Malta naqblu jew ma naqblux politikament, naqblu jew ma naqblux fuq ċertu interpretazzjonijiet ta' ċertu affarijiet. Nafu li l-bniedem mhuwiex perfett, ħadd mhu perfett u ħadd mhu se jkun perfett u dejjem kulħadd ħajamel l-iżbalji. Ma meta tara da kollu u meta tara x'għandna hawnhekk. L-opportunitajiet li għandna biex ngħixu ħajja tajba. Intellaw it-tfal tagħna fl-iskola jieħdu ħsiebna fis-saħħa tagħna li nistgħu ngħixu tajjeb ma jonqosna xejn. U jonqosna xejn, hemm ħafna nies li jonqoshom ħafna affarijiet, imma qegħdin f'sitwazzjoni fejn hemm dik il-net, is-social net li fl-Amerika nseha. Amerika għandhom 40 miljun ruħ li m'għandhomx l-insurance jekk jibirdu daqshekk spiċċa. U mill-fatt li aħna qegħdin hawnhekk kemm aħna xxurtjati, kemm u tittgħix barra, titkollok l-esperjenza ta' barra biex tkun ta' vera x'għandna hawnhekk għax din li kulħadd jiġri jara aħna l-Maltin kemm aħna ta' ċojt minn Malta biss isiru. Xarab, mur barra, mur ara kif jgħixu n-nies oħra, ara il-bniedem kif inhu u aħna parti min-nies, aħna dak li aħna minħabba l-fatt li nagħmlu l-iżbalji. U għalhekk għandna liġijiet qegħdin hemmhekk mhux għax aħna kollha tajjeb qegħdin liġijiet imma qegħdin hemmhekk minħabba l-fatt li nafu li l-umanità tiżgarra. U la tiżgarra għandek bżonn il-liġijiet. Mario, nirringrazzjak li kont magħna. Qed li wkoll li se jkun hemm telesirji ieħor. Irbaħt il-lottu. Irbaħt il-lottu. Mela nara kemmek fir-baħt il-lottu. Grazzi ħafna.